Bejn l-2000 u l-2009 diversi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea naqsu l-pista tax-xi meta mqabbel ma tkabbir ekonomiku tagħhom. Statistika tal-Eurostat turi li fost l-oħrajn l-Slovakkja naqset it-taxxi minn 34% fis-sena 2000 għal 28% fl-2009. Tnaqqis konsiderevoli ieħor bejn l-2000 u l-2009 sar fl-Iżvezja u fil-Greċja. Imma fl-istess perjodu Malta rreġistrat l-ogħla żieda fil-pista tax-xi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Minn 28% fl-2000 għal 34% fl-2009, żieda ta' 6%. Żiediet oħra fit-taxxi ma' demin qas minn Malta saru f'Ċipru fl-Estonja. Il-Eurostat ippubblikat ukoll iċ-ċifri dwar it-taxxi imposti fuq dħul tal-kumpaniji privati. Pajjiżna għandu l-ogħla rata fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea 35%. L-istess rata bejn l-2000 u l-2011. Il-medja Ewropea hija 23% tnaqqis ta' 8.7% mis-sena 2000 lil hawn. Fil-Bulgarija u Ċipru r-rata ta' taxxa fil-kumpaniji hija 10% u fl-Irlanda 12.5%. Statistika oħra mill-Eurostat ippubblikata fl-aħħar jiem turi li s-saħħa tal-pagi f'Malti hija t-tielet l-inqas fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li l-kontijiet ta' dawlu l-ilma f'Malta huma r-raba' l-ogħla fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.